Jemmen li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem għaraf jiġġedded. Iqis li l-wol ta' kull membru parlamentari huwa li jara li jitwettqu l-wedit elettorali mingħajr ma naqsu xejn mis-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna. Dawn huma l-femiet ta' Claudio Grech, deputat ġdid fisem il-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li jgħid li huwa lest ikun spalla mat tim amministrattiv il-ġdid, Claudio Grech isostni li dan il-proċess ta' tiġdid mhux l-ewwel wieħed tal-Partit Nazzjonalista. Jien dejjem hemmt li l-Partit Nazzjonalista kien wieħed li dejjem baqa' jiġġedded tajjeb biex meta tmur lura fi żminijiet dejjem tara li l-partit kellu l-abbiltà u l-ħila li jaqra s-sinjali ta' żminijiet u das-sinjali ta' żminijiet ipoġġihom fil-kuntest politiku ta' dak li jrid jiġi. Dan it-tiġdid għandu jkun imsejjes fuq il-valuri li bnew il dan il-partit li dejjem poġġa l-interessi tal-pajjiż bħala l-prijorità tal-ħidma tiegħu. Jien naħseb jekk hemm ħaġa li għandna biex inkunu kburin aħna kien il-fatt li dal-partit dejjem tmexxa minn statisti kbar, minn persuni li dejjem kellhom għal qalbhom mhux biss il-ġid tal-partit, però wkoll il-ġid ta' pajjiżna. Claudio Grech jemmel li l-oppożizzjoni għandha rwol kruċjali fit-tisħiħ ta' demokrazija f'pajjiżna. Kemm il-Partit Laburista għandu maġġoranza sinifikanti ta' siġijiet fil-Parlament, jien nemmen li l-Partit Nazzjonalista jrid u l-membri parlamentari kollha jridu l-ewwel nett jaraw li dak li ġie mwiegħed issa jitwettaq, però mhux billi niddistabilizzaw is-sistema finanzjarja tal-pajjiż. Matul l-intervista spikkaw il-valuri umani ta' Claudio Grech. Jistqar li l-iktar momenti diffiċli fil-kampanji elettorali kienu meta jiltaqa' ma' familji li tilfu l-xi wilt minħabba l-abbuż ta' droga. Isostni li wieħed mill-għanijiet tiegħu huwa li jqarreb iktar il-ġid maħluq fil-pajjiż lejn in-nies tal-ewwel distrett li fl-opinjoni tiegħu mhux dejjem ipparteċipaw daqs distretti oħrajn fil-ġid li nħoloq fil-pajjiż. Huwa jisħaq li l-partit ikun qed juri li fehem il-messaġġ billi jibqa' viċin in-nies mhux biss kif toqrob l-elezzjoni. Naħseb ir-riżultat kien messaġġ u dak il-messaġġ aħna nistgħu nindirizzaw biss jekk inkunu verament viċin in-nies. Jiena qatt il kulħadd mhux l-aħħar 5 ġimgħat huma importanti l-5 snin. B'hekk biss jisħaq Claudio Grech il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jqum minn dan id-diżappunt u jerġa' jirbaħ il-fiduċja tan-nies.